Sena fejn iċċelebraw u nħossu l-ħniena ta' Alla fuqna. Dan kien il-messaġġ ċentrali tal-Arċisqof Charles Scicluna waqt il-Quddisa Solenni fl-ewwel jum tas-sena imħejja fil-Kappella tad-Dar tal-Provvidenza fis-Siġġiewi. Waqt l-omelija tiegħu l-Arċisqof enfasizza l-ħtieġa li nħarsu lejn ħutna b'imħabba kbira waqt li stieden lill-komunità biex issir xi daħajja tal-ħniena divina. Din il-Quddisa mmarkat bidu ta' sena li fiha l-Knisja tfakkar ġublew speċjali, festa dedikata għat-tjubija u l-għajnuna. L-Arċisqof ħeġġeġ ukoll għal paċi fid-dinja waqt li fakkar fid-dbatijiet li għaddejjin minnhom l-Ukrajna, Gaza, Iżrael, is-Sirja u daw kollha li huma vittmi ta' aggressjoni u gwerra. Din il-Quddisa kienet parti mill-Maratona ta' Solidarjetà organizzata għan-netwerk tad-Dar tal-Providenza li kull sena tirrikorri għal ġenerożità tal-poplu Malti biex tkompli toffri kura u appoġġ lil dawk vulnerabbli fis-soċjetà tagħna. L-ewwel jum tas-sena permezz ta' din l-attività spiritwali u ta' ġenerożità fakret fl-importanza li nibdew sena ġdida mimlija b'tama, solidarjetà u qalb miftuħa għal bżonnijiet ta' dawk ta' madwarna.